Mill-ewwel ta' Mejju l-prezzijiet tal-fuel ser jorħsu u jibqgħu stabbli fit-tul. Dan għall-kuntrarju ta' dak li qed jiġri f'pajjiżi oħra. Dan kien possibbli permezz ta' negozjati li saru tul dawn l-aħħar 8 xhur ma' numru ta' istituzzjonijiet finanzjarji u kumpaniji li jbigħu il-fuel. Xtaqna però ikonna perjodu ta' stabilità itwal u li jagħti benefiċċji aktar il-konsumatur u lin-negozji. Għal dan il-għan bdejna naħdmu f'dawn l-aħħar xhur fuq agreement li fih jinvolvi numru ta' hedging agreements ma' numru ta' banek internazzjonali fuq perjodi differenti li permezz tiegħu nkunu nistgħu imbaxxu l-prezzijiet tal-fuels u nistabilizzawhom sal-aħħar tas-sena. Il-Ministru Konrad Mizzi saħaq li dan il-ftehim kien possibbli grazzi għal pjanar tajjeb u fit-tul għaliex il-gvern innegozzja l-prezzijiet meta kienu l-orħos possibbli. Il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li s-sitwazzjoni li wiret il-gvern fejn il-prezzijiet tad-dawlu tal-ilma, tal-petrol, tad-diesel u taċ-ċilindri tal-gass kienu jolew ta' sikwit ma kienx tawgura tajjeb għal familji u għan-negozji. Għalhekk il-gvern ma setax ma jagħmel xejn dwar dan. Li ma nagħmlu xejn ma kienx option. Konna qegħdin naraw prezzijiet fis-swieq internazzjonali li qegħdin jolew, dħalna f'negozjati twal u komplikati fix-xhur li għaddew u wasalna fl-aħħar biex dak li ħaddieħor kien qed jara li huwa impossibbli u li on paper fil-verità huwa diffiċli ħafna. L-istabbiltà fil-prezzijiet ser twassal għal ċertezza fil-finanzi tal-familji u tan-negozju saħaq il-Prim Ministru għaliex dawn ser ikunu jistgħu jikkalkulaw l-ispejjeż tal-fuel għax-xhur li ġejjin. L-istabbiltà fil-prezzijiet tal-fuel ser tgħin sabiex tkun ikkontrollata l-inflazzjoni ta' pajjiżna. Iċ-ċertezza fl-ispejjeż tal-fuel mistennija tħeġġeġ lin-negozji u l-industriji jimpjegaw aktar nies filwaqt li tgħin setturi oħra bħat-turiżmu jespandu l-operat tagħhom. Dan ser ikun l-itwal perjodu ta' stabbiltà fil-prezzijiet tal-fuel li qatt esperjenzat pajjiżna. Bekk Malta hija l-uniku pajjiż fl-Unjoni Ewropea li għandha prezzijiet stabbli sal-aħħar tas-sena. Dan kollu qed isir fl-isfond ta' kriżijiet internazzjonali li qed ikollhom impatt fuq il-provvista tal-enerġija għal ħafna pajjiżi fid-dinja. Iżda dan mhuwiex ftehim ta' darba.